Ta. Tittaj di laċa ħagġa, tajċ kent piddi me darba. Ħafna. Tikpi bil-ferħ. Nistiqnajlek. Kienet hemmhekk miegħek bħala spokesperson u ġbela, eh? Nistiqnajlek proset, you made Malta proud. Nawguralek għall-futur u bqa' sejra kif insejra. Alleluja! Hawnhekk għandna ktieb ukoll jismu Aziza u dan il-ktieb huwa ktieb dwar Federika, l-istorja ta' Federika u l-flus qed imorru għal Community Chest Fund. Proset Federika. U hemm ukoll id-diski ġo fiha, oh, diski ġo. Proset ħafna. Grazzi ħafna. Le dak għalija tal-li tajtu. Tagħmel toħodulli.